F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn ftit ser jibda prime time tal-lejla, ħaniftaħ il-ġimgħa ta' prime time ma' artista, Rosanna Staffrace. Tiffirma x-xogħol artistiku tagħha bħala La Rossa. L-ispirtu kreattiv ta' Rosanna ilu jispikka minn mindu kienet tfal. Tirrakkonta li f'żożita dak li kienet toħlom li tilbes omma taħt id-direzzjoni tagħha kienet ħitula. L-ispirtu kreattiv illum il-ġurnata wassala biex tikkrea kpiepel tal-aħħar moda, imma tpitter ukoll. Rosanna tiġi oħt il-kantawtriċi Moira Staffrace. Meta kienu tfal, kienu jorqdu fl-istess kamra. Rosanna perfezzjonista u kollox eżatt. Moira l-istess. Kienet tagħmel xi ħaġa Moira li Rosanna vera kienet tirrabja meta kienet tfal, imma din ħaġa x'kienet. Niskopru kollox minn hawn u ftit ieħor meta niltaqa' ma' Rosanna. Nhar is-Sibt 25 ta' Marzu, id-dinja kollha tingħaqad sabiex tiċċelebra u tfakkar The Earth Hour. Sija simbolika fejn kulħadd jitfi d-dawl, jintfew id-dawl f'siti storiċi biex id-dinja litteralment tieħu nifs. Malta ta' kull sena il-Ministeru għall-Ambjent, Enerġija u Intrapriża jingħaqad mal-190 pajjiż ieħor sabiex ikun parti minn din l-inizjattiva hekk importanti. Tajb li niftakru li l-prattiċi li nfakru għal Earth Hour irridu neqgħu nipprattikawhom tul is-sena kollha. Bidliet żgħar fir-rutina tagħna li dawn il-bidliet żgħar jagħmlu differenza kbira lill-ambjent tagħna. Mod faċli ħafna kif nirrispettaw l-ambjent huwa billi naqsu il-ħela tal-ikel. Jekk naqqas il-ħela tal-ikel tkun qed tirrispetta l-ambjent. Mod faċli kif naqqas il-ħela tal-ikel huwa li tikkalkula l-porzjonijiet u tippjana l-ikliet tiegħek. Faċli ħafna wkoll li titrasforma f'dalijiet fi snacks appetitużi. F'dalijiet tal-ikel jien naf eżempju f'dalijiet tal-ħobs, malajr tkun tista' titrasformhom f'pudina li tinżillek għasel ma' ftit te. F'dalijiet ta' tiġiġ għall-forn tista' titrasformhom f'torta jew inkella wraps li jkunu snacks appetitużi. Ftakar, b'affarijiet żgħar, drawwiet żgħar li ndawru fir-rutina tagħna nistgħu nagħmlu differenza kbira. Nhar is-Sibt li ġej 25 ta' Marzu, The Earth Hour bejn 8:30 ta' filgħaxija u 9:30 ta' filgħaxija. Nitfu d-dawl biex id-dinja tieħu nifs. Prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. St. Thomas Hospital. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Experience life with Bridgepoint. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time illum it-2-13 ta' Marzu xi wħud huma tal-opinjoni li n-numru 13 ma tantx iġib affarijiet sbieħ miegħu. Imma jiena ma tantx jiena superstizzjuż u dawn l-affarijiet ma tantx nemmen fihom. Però fir-realtà jekk nara xi sellum mal-ħajt ma ngħaddix minn taħtu imma ngħaddi minn ħdejh, ġifieri jista' jkun li hemmhekk nitqies imbagħad superstizzjuż. Din il-ġimgħa lina ta' prime time hija ġimgħa speċjali ħafna għax minn nhar il-ġimgħa li ġej u għall-weekends kollha sal-aħħar tal-istaġun ħanibdew waslulkom episodji speċjali ta' prime time. Episodji speċjali li kollha kemm huma krejajnihom fil-Gżira ta' Sqallija waqt vjaġġ li konna qegħdin nagħmlu hemmhekk u għal dan il-vjaġġ ma kontx qiegħed waħdi. Kollox jibda nhar il-ġimgħa li ġej fit-8 u 10 ta' filgħaxija għalhekk segwu l-istazzjon favorit tagħkom l-istazzjon 1. Wasal il-ħin biex illaqgħakom mal-mistiedna tiegħi l-lejla. Tiffirma l-kreazzjonijiet artistiċi tagħha bħala La Rossa. Miegħi l-lejla Rosanna Staffrace. Hello Rosanna, kif int? Hello. Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Il-pjaċir huwa tiegħi. Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Ħaniftaħ il-ġimgħa miegħek, ġifier ħanibdew bit-tajjeb. Isma', inti superstizzjuża jew le? Libsa l-aħdar, ġifieri minix. Mentix, le? Ħanpoġġi bil-qeda f'posti u nsegwi it-tradizzjoni billi nirreġistra lil kulħadd isem ikun jom, please. Rosanna Staffrace. Però niffirmaw ix-xogħlijiet artistiċi. La Rossa. La Rossa, data ta' twelid. 22 ta' Wissu. Ċelebraw fl-imkien. Għaxin fil-15 ta' Wissu. Leo żmela t-tnej. Eżatt, Leo, le, tiġi. Fejn inti wilda? Pieta. Pieta. Residenti? Bħalissa Gargur. Gargur. Professjoni? Artista, stilista, kreattiva. Ro,
L-ispirtu artistiku tiegħek beda jispikka minn meta kont tfal. Oh, yes. Lil-mama dak li kont toħlom, kont iġġela tħitulek. Kont inġennina naqra ta' miskina. Għaliex? Għax jien l-immaġinazzjoni tiegħi dejjem kienet tiġribija. U il-mama kienet ħajja ta' prima, ġifieri, u kienet designer ukoll. Allura konna nimmitjaw ħafna. Differenza però hi kienet conservative ħafna fl-istili tagħha, mentri jien dejjem konna iktar avant-garde. Allura Min jaf kemm ċertu affarijiet għalija kienu jkunu no-goes. Aha, kettelin żgur se tilbesek, imma inti żgur qed iddu saqsini. Ro, dak iż-żmien, ovvjament, it-teknoloġija ma kienx li llum il-ġurnata, l-internet ma kienx jeżisti. No, xejn ma kellna. X'kien jispirak l-idejat minn fejn kienu jiġu? I used to dream, kon noħlom. U l-mama jew il-papa kienu jagħmlu l-kpiepel? Le, il-mama. Il-mama kienet tagħmel il-kpiepel. Tiftakar il-ġurnata preċiża meta qaltlek ro dawn huma l-għodda fidejk. Iva, għax kont immur fl-istudju tagħha u miskina kont noqgħod innawġilha l-kpiepel u ndawwarhom kif irridhom kett tirrabja miegħi. Kett tgħidli le, ma dak mhux l-istil li rrid jien. Imma mbagħad kett tirrealizza li kif kont noħloqhom la jiena tipo, okay, there is some sense. Eżatt, mbagħad insomma, mbagħad ġid-Dajen ukoll kellha biex teda biżejjed. So, għalt li fidejk. Rom, letteralment minn dak iż-żmillaw il-kpiepel evolvew. Oh, yes. Il-kpiepel li nafu llum il-ġurnata, il-forma tagħhom, id-dera tagħhom hija kompletament differenti minn dak li konna naraw. Yes. Ix-xogħol tiegħek letteralment xogħol artistiku. Iva. U jiena għamilt ħafna riċerka u evolvejt ħafna minn dak iż-żmien. I mean, sar riċenti, meta mama kienet tiġi tarani, nagħmilhom kienet tagħmilli għax-xejn m'għandhom x'jaqsmu ma kif kont naħdem jien. Kienet tgħidli mill-bidu tibda indifferenti, anke ġifieri meta nagħmel bażi, kompletament differenti. Meta ġieli smajtek titkellem dejjem tirrakkonta kemm għalik huwa essenzjali li l-kreazzjoni tiegħek, l-arti tiegħek tkun tirrifletti l-personalità ta' minn ħajilbisha. Yes. Ħafna importanti. Ġifieri tiltaqa' ma' kulħadd ro? Jiena nħobb nikkrea għall-persuna, mhux għal fuq l-ixkafef tal-ħwienet, għax jien dik ma nieħux sodisfazzjon hawn. Jien nieħu pjaċiri li bniedma tajta dik il-finishing touch. It's nice, I mean, apparti li nagħmel people, image consultant ukoll. Allura għalija il-dera holistika hija importanti. U kultant jagħmlu ħafna żball ċerta nies jaraw ritratt jew xi ħaġa fuq it-television jgħidu li irid tidher bħal dik. No, mhux neċessarjament se tidher tajba imma bħal dik. Ro, jekk nitkellmu fuq ix-xogħol artistiku tiegħek illum il-ġurnata tpitter fuq it-tila, però oriġinarjament mhux fuq it-tila bdejt. Bdejt fuq il-ħwejjeġ u fuq iż-żraben u fuq il-kpiepel u fuq il-handbags. I mean, dak iż-żmien kont nagħmel il-handbags, kont niksi żraben. Kienet proċess iva, naf. Isma' ħodna naqra fil-workshop tiegħek. Allura biex tpitter bil-mużika jew bla mużika? Iva, le mużika importanti. X'i stil ta' mużika tisma'? Latin, tango, l-iktar dawk l-iktar li jispirawni. Ma tantx nħobb nisma' mużika qawwija, minn dak imbagħad ikollok titlaq il-pinsell u tibda tisfel. Allura tkun trid ritmu li tikel l-enerġija li tfitter. Ro, imma mbagħad hemm xi ħin tal-ġurnata partikolari meta inti kreattiva jew ma jimpurtax ħin taqbad pitter. M'hemmx, le, m'hemmx. Isma' jien mill-ftit li nafek naf kemm inti organizzata u perfezzjonista, hekk il-workshop tiegħek nimmaġina li kollox eżatt il-bniet ħdej xulxin. Nipprova. Nipprova, iva. Nipprova. Għax inkella mbagħad tispiċċa tagħli ħafna nofs il-ħin tfittex l-affarijiet u ma jaqbilx. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. If it's cheese, it's Fior di Vita. Ro, dejjem titkellem favur il-fatt li kull mara għandha toħroġ il-personalità tagħha u tgħix l-istil veru tagħha. Iva, illa lix jiena jdispjaċini meta nara ċerta nisa illi jisom mhumiex qegħdin joħorġu l-valur tagħhom kompletament. U tinduna li jkunu qegħdin jippruvaw, imma mhux bil-mod kif suppost, kif qed qabel jippruvaw jimitaw lil ħaddieħor. Inti ma tistax timita l-ħaddieħor, inti trid toħroġ il-personalità tiegħek. Kulħadd huwa individwu
U hemm bżonn illi inti tkun number one onesta miegħek innifsek meta tħares fil-mera. Mhux tara dak li trid tara, imma tara dak li verament int kif int. U tadatta għall-aħjar mod. Meta taqsam dal-ħsieb ma' nisa oħra, jaqblu miegħek jew jkun hemm min jopponi l-idea? Rari sib min jopponi għax kulħadd jirrealizza li ġalment meta nagħtihom xi parir u jippruvawh jindunaw li kelli raġun ħanajtek, jien mhux se ngħid il xi ħadd jagħmel xi ħaġa li mhux se tkun aħjar. U fir-realtà anke bħala feeling, jekk inti tgħix dak li vera intu dak. Eżatt. Anke bħala spiritu, bħala enerġija hija ħafna nisba. Eżatt, jiena dejjem nemmen li jekk inti qed tidher l-aħjar mod deep down qed tħossha u tik iktar self-confidence u awtomatikament dik is-self-confidence inti ħadd ittrażmettiha ma' dawk ta' madwarek. I mean, more smiles and why not? U tinħass. Jien nemmen ħafna bis-smiles, ġifieri. Ro, inti tiġi oħt Mojra Staffrace, l-kantawtriċi. Iva. Mojra kienet qiegħda hawnhekk ftit tal-ġimgħat ilu u qatt li meta konna żgħar jiena u Rosanna konna norqdu fl-istess kamra. Eżatt. Żgur li tiftakru dak iż-żmien. Le. Isma', kif semmejt l-ewwel inti super organizzata kollox eżatt. Allura dak iż-żmien Mojra kienet tiffollowjak jew le? Not really. Mojra kienet iżda tomboy. Jien konni kollox il-portbilet u idem bil-shorts, bil-hot pants, tiġi bil-shorts il-quddis kienet ġifieri. Minn dejjem naqra rebel. Ħammarru għal-waqfa żejra ta' riklami u kif niġu lura Mojra qalt li biex insaqsik għalfejn kont irrabja fuq il-boots tagħha. Imma tirrakkunta li x'għalissa, ħammarru għal-waqfa żejra ta' riklami. Għalina n-nisa l-ġieħ ta' darba fix-xahar mhux xejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-ġieħ tal-perjied sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. If it's cheese, it's Fior di Vita. Tile and Style, the Tile Center at Birkirkara Bypass. Follow us on Facebook. United Colors of Benetton. At Good Earth, we pride ourselves on the quality of our products. We are committed to deliver to your table the finest and most natural ingredients, sourced from responsible suppliers across the globe. This Easter, benefit from 20% off on pure ground almonds and 25% off on plain and wholemeal flour. Good Earth, where natural foods is our passion. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work. The time you felt loved and couldn't get enough of it. And when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal prime time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Rosanna Staffrace. Konna qegħdin nitkellmu kif ix-xogħol artistiku tagħha tiffirmaħ bħala La Rossa, konna qegħdin nitkellmu wkoll kif il-kpiepel evolvew mis-snin li għaddew għallum il-ġurnata saru litteralment kreazzjoni artistika u bdejna nitkellmu wkoll fuq il-fatt li inti tiġi oħt il-kantawtriċi Mojra Staffrace. Inti Mojra meta kontu tfal kontu taqsmu l-kamra, kontu torqdu fl-istess kamra u Mojra qalt li Rosanna vera kienet tirrabja ħabba żarbun. Meta konna tfal, x'kienet tagħmilek dan imbirek żarbun? Jien ovvjament kif nidħol fil-kamra kien kamra fitted carpeted. Kont ninża żarbun nqedu kif suppost wara l-bib.
U jien flok kienet it-tiedaqqa bil-ħilek minn wara ta' tidaqqa Kemm it-tajru? It-tajru u jillendja fuq xi jillendja u ġeneral, jillendja fuq it-twaletta tiegħi li kien ikun hemm kollox preċiż u tismaħħa dik Probably kienet timmira għalem. Nimmaġina jien dejjem kien tgħid il-lib kombinazzjoni ma naħsibx jien għax it-twaletta tagħha dejjem kollha sotto sopra. U tiegħi kollox pulitu kienet tagħmilli uff xi dwejja kemm pulita. Ro, minn hawn ftit ta' ġenet oħra fl-aħħar ħatibda rrebbija mill-lajn artistika tiegħek. Hekk x'kuluri tixtieq tara l-istaġun li ġej in-nisa Maltin jilbsu. Nixtieq li kulħadd jaddatta l-iktar kulur li jixraqlu, mhux li hemm moda. Ovvjament tieħu spunt fit-trend, però importanti li tilbes dak li jixraqlek. Ro, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi u iktar kompletin iktar kreazzjonijiet artistiċi għax kif dejjem ngħid intom l-artisti tagħmlu d-dinja interessanti. Kif mawx ix-xogħol tagħkom u mawx il-kreazzjonijiet tagħkom ara kemm ikonna dinja dal. Eżatt, mhux ikkolorita. Eżatt. Għandi ftit regalizzar biex nuri l-apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi llejla fil-fatt grazzi għal Fior de Vita. Għallik għandna selezzjoni sabiħa ta' varjetajiet differenti Fior de Vita tikkrea dak iċ-cheese splatter perfett. Ħatitlaq minn hawnhekk ukoll b'ħafna tommit tajbin grazzi għal yogiti, m'hemm xejn isbaħ milli talaq il-ġurnata bi ftit te naturali. Kif ukoll grazzi għal Sera Bajada u Sky Spirit Fitness Lounge għallik għandna ktieb bil-fuq minn 40 riċetta differenti li mhux biss tajbin ħafna għall-ikel, però kollha kemm huma tajbin ħafna s-saħħa. Grazzi u l-kumplament tas-sera tat-tajba. Grazzi. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi llejla, ngħid grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ u fakkarkom malajr li ta' kull nhar ta' tnejn illum fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv grazzi għal Teljen ikollna kompetizzjoni ġdida għaddejja. Pratikament ta' kull ġimgħa intellaw domanda differenti li intom tridu tirrispondu għaliha. Biex inkun preċiż magħkom tridu tażlu r-risposta tajba x'intukom 3 varjetajiet differenti ta' risposti biex nagħmluhom naqa' faċli li tirrispondu tajjeb. U jekk kemm il-darba tkun irrispondej tajjeb, tkun qiegħed fiċ-ċans li inti din il-ġimgħa tkun rebbieħ grazzi għal Teljen. Qed nistenna ir-risposti tagħkom. Jien nawguralkom il-lejl tajjeb u niltaqgħu għada. Saħħa, ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Colliers Greek yogurt. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. St. Thomas Hospital. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Experience life with Bridgepoint. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.